wara l-assedju l-kbir tal-1565 u kienet magħrufa wkoll bħala tal-Fuqqanija. Il-kwadru titolari juri lil Madonna bħala tifla flimkien mal-ġenituri tagħha Sant'Anna u San Ġwakin u sar minn Giuseppe Calì. Dan kien tħallas bweda. Minn barra l-artal titolari hemm 4 artali oħra fil-ġnub, iddedikati lil Santa Marija, San Pawl, San Anart u San Turrokku. F'din il-Knisja, il-festa ta' Marija Bambina tiġi ċelebrata fl-ewwel Ħadd fuq it-8 ta' Settembru. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin segwu l-Bonġu Malta minn ħal-Qormi u iltqajna hawnhekk fil-Knisja għandna narfuha tal-Vitorja biex f'jum il-mulej niltaqgħu miegħu u llum fil-Vanġelu u jitla fuq il-muntanja Tabor ma' 3 mid-dixxipli tiegħu jattirana leħ għaliex huwa ta' tjubija u mulej li jattirana biżbuħija tiegħu wkoll. Bħalma għamel lill-qaddisin kollha, b'mod speċjali l-qaddisin martri tagħna. Hu tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tridna nisimgħu lil ibnek il-għażiż
itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitħejjew u nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Abram: qum u itlaq minn artek, minn art welidek u minn dar missierek lejn l-art li jien nurik. U jien nagħmlek ġenż kbir, imbierkek u nkabbarlek ismek u int tkun barka. Jien imbierek lil min ibierkek u nisħet lil min jisħtek. U jitbierku bik it-tribijiet kollha tal-art. U tela Abram kif kien qallu il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien, ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. It-tiba tiegħek fuqna. Sewwa il-kelma tal-mulej. Kollox bil-fedeltà u għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ngħidu flimkien, ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu biex jeħelsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ngħidu flimkien, ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Ruħna tixxenna għal mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Ngħidu flimkien, ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, aqsam miegħi jitbatija l-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla li salvana u sejħinna b'sejħa qaddisa. Mhux għax qies l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess u skont il-grazzja tiegħu. Din il-grazzja tajjinna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu, imma deret issa permezz tad-dera tas-Salvatur tagħna, Kristu Ġesu, li qeret il-mewt u dawwa lil ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Fi sħaba kollha dawl, leħen il-missier instema, dan u ibni l-Aziz li fih ħsibt l-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni, tellaħħom fuq muntanja għolja weħidhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u lbiesu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn 3 tienet
waħda għalik, waħda l-Mose u waħda għal-Irija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattietom. U minn ġo sħaba instema leħen jgħid, dan u ibni l-Aziz li fih sibt l-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lehom, messhom u qalilhom, qumu la tibżgħux. Huma refu għajnejhom u maraw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordinalhom u qalilhom, tgħidu lil ħadd b'din id-dera, saban bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu. Fit-tieni ħadd tar-randan ta' kull sena nisimgħu dan ir-rakkont. Tal-mument meta Ġesu jażel 3 minn sħabu, il-Pietru, l-Ġakbu u l-Ġwanni, u jitla fuq muntanja magħhom, jinġabar fit-talb u jaraw lill-imgħallem tagħhom jiddi bħax-xemx il-biesu jsir abjad bħad-dawl. Ninnutaw li f'din l-esperjenza li tagħha huma xhieda importanti huwa d-dawl. Minn Ġesu jorħoġ dan id-dawl. San Ġorġ Preka li tiegħu ġbijat hawnhekk ukoll kien iħobb jgħid li dan id-dawl li nisbuħija ta' Ġesu kienet b'xi mod sinjal tal-imħabba kbira li kellu għalina. U kienet importanti li aħna ikonna din il-lema, din ix-xrara tal-imħabba ta' Ġesu biex meta naslu għal-ġimgħa l-kbira u narawh umiljat, imkasbar, imneżza minn kull dinjità, flagellat, imsallab u maqtul, meta naraw il-Ġesu sfigurat, aħna niftakru li għandna xhieda li rahu ukoll trasfigurat. U din l-esperjenza, għaliex l-esperjenza ta' Ġesu li jsir dawl aħna ngħidula it-trasfigurazzjoni u li nagħmlu festa tagħha wkoll fis-6 ta' Awwissu ta' kull sena. U b'xi mod dan id-dawl li jneħħi mis-salib aħrax u kiefer li Ġesu jitabba bih u jitla fuqu għall-imħabba tagħna biex ineħħi minn dan is-salib dak kollu li jista' jfixkel, li jbeżżana. Kemm hija għażiża l-kelma li jgħid lil sħabu li jħim minnhom quddiem il-preżenza ta' żbuħija tal-iben li sħaba mimlija dawlija l-ispirtu tal-mulej u l-kelma tal-missier dan u ibni l-Aziz li fih sibt l-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Quddiem dan kollu ir-reazzjoni tad-dixxipli huwa li jaqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ma Ġesu għandu din il-kelma li llum jgħidha lili u lilek. Qumu la tibżgħux. Tħallux li dak kollu li se ngħaddi minnu u li intom se tiċċelebraw b'dinjità kbira f'xi ġimgħa kbira u l-ġimgħa timqazza, il-ġranet imqazza u l-ġimgħa mqazza m'għandux ifixkilkom, mhuwiex laqqas l-aħħar kelma. Huwa turija tal-qawwa tal-imħabba tiegħi li mhux biss kefrija imma dawl. U din il-kelma illum infakruha lil ħutna li fil-ħajja dejjin minn diffikultajiet huma x'inhuma. Nitolbu wkoll għad-don tal-paċi fid-dinja. L-aħbarijiet tal-aħħar sigħat
mhumiex aħbarijiet sbieħ. Li inti tkun id-dar tiegħek u jibbombardjawk, li inti tkun f'airport u jintlaqat bid-drone u tibqa' hemmhekk. Ma daw se jsir minnek mhux affarijiet sbieħ daw. Ma nixtiequhom lil ħadd u minnu lil ħadd. U aħna hemm bżonn inħarsu lejn Ġesu u ngħidulu inti d-dawl tagħna ejna fid-dlamijiet li aħna l-bnedmin kapaċi noħolqu mingħajr bżonn ta' xejn. Għax kultant irridu nammettu ċerti affarijiet inġibuhom bidejna wkoll. Hemm affarijiet oħra li jiġu fuqna għall-arrida, il-mart, id-diffikultajiet fil-ħajja ta' bejnietna, il-mart mentali, ma' momenti ta' dlam l-aħwa. U Ġesu jersaq lejna, imissna kif jgħid il-Vanġelu ta' San Mattew jgħidilna qumu la tibżgħux. Ġesu illum fuq il-muntanja sabiħ, attrajenti, huwa daw li importanti li nftakru fih fid-diffikultajiet tagħna, ma naqtgħux qalbna. L-aħħar kelma. X'jgħid il-missier fuq ibnu li aħna qed insegwuh dan ir-randan inwasluh l-imħabba tagħna, d-devozzjoni tagħna, x-xogħol tagħna biex infakru il-mewt tiegħu ma nifirħu wkoll bil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Qed insegwuh lill-liben. U l-missier jgħid hekk dan u ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Tanna għandna opportunitajiet biex nisimgħu il-kelma ta' Ġesu. Ejjew dan ir-randan insieħbu id-devozzjoni tagħna, ix-xogħol tagħna. Nirringrazzja anke liż-żgħażagħ li sabu l-ħin ikunu hawn naf kemm taħdmu. Kemm intom ġenerużi. Imma ejjew insieħbu ix-xogħol tagħna, id-devozzjoni tagħna, anke lejn qaddisin martri tagħna, San Ġorġu, San Bastian. Billi nisimgħu il-kelma tal-imgħallem bħal mamlu huma, ngħidli huma. Sew il-kelma tal-imgħallem, sabu fih id-dawl u kellhom il-kuraġġ jagħtu ħajjithom għalih. Mhix ċajta. Ta' żgħażagħ li kienu jagħtu ħajjithom għalih. Għax semgħu il-kelma tal-missier li ngħid dan u ibni li semgħu lilu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu lider u dak li ma jdirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natra waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnu. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tella s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix żmien. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti it-talba tiegħi llum fisimna l-koll hija talba l-paċi fid-dinja. Jalla il-wiċċ sabiħ tas-Salvatur li fuq it-tabor huwa trasfigurat, il-laqana wkoll ma' wiċċu sfigurat fil-vittmi tal-gwerra, vittmi innoċenti. Nitolbu biex il-kapijiet tad-dinja jifmu li d-deċiżjoni tagħhom li n-nies
ifissru mewt u erda. Nitolbu. Nitolbu biex aħna nieħdu ħsieb tas-sew xulxin. Biex aħna jkollna wkoll l-imħabba li għallimna Ġesu u lil xulxin nagħmlu u ngħidu kliem ta' kuraġġ. La tibżax. Dik il-kelma l-mulej jgħidha wkoll lilna permezz ta' min iħobbna tas-sew. Nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, lopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-vittma li sejrin nofrulek mulej tnaddafna minn ħtijietna u tqaddisna fir-ruħ u l-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri tal-għajt bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabber il-mewt tiegħu lid-dixxipli u fuq il-għolja mqazza urjhom is-sebħ tiegħu. Biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmien għal-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni kif xedu wkoll il-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex ir-raj ħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġgħet il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int o Salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmien tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem qudiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Martri San Ġorġ u San Bastjan u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jien trid fiha, in li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żommni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħed nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun.
Nitolbu. Bil-ħara kollha nrodulek ħarmu lej għal din it-qarbina li għamilna li bija sa minn din id-dinja stess tatina sem il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Kif ngħidu bil-Malti spiċċajna bil-banda. Jew ġej bil-banda, x'hekk ngħidu. Nixtieq nirringrazzja lis-Sur George Baldacchino u t-tim tiegħu talli preparaw din il-knisja tant għażiża, tant nadifa, tant pulita, tix nagħtuhom ċabċipa. David il-kulħadd. Nirringrazzja ħafna żgħażagħ Rima ta' San George u San Bastian talli kontu magħna llum. Tajtuna eżempju sabiħ. Għathom ċabċipa. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritus. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum mill-Knisja tal-Vittorja ġewwa ħal-Qormi, iddedikata lil Marija Bambina. Nixtiequ nafżawkom li nhar it-tlieta li ġej l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra Qudiesa fl-ewwel anniversarju mill-mewt ta' Monsinjur Pawlu Cremona. Din il-Qudiesa se ssir ġewwa l-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina fis-6 ta' filgħaxija u kulħadd mistieden jattendi u jżommu f'talbu. Nitolbu flimkien. Nadurawk o mulej u nberkuk, għax bis-salib imqaddes tiegħek inti fdejt id-dinja. Nawguraw lil kulħadd il-komplament tal-jum tal-ħadd it-tajjeb.